niċċaqalqu. Ħanaraw dan is-servizz u nlaqgħakom mat-tieni mistiden tiegħi, il-Bravo Mattias Grasso. Maġi Arredamenti li jinsabu qasam industrijali ħalluqa qed jimpurtaw kċejjen ta' barra ta' kwalità u bi prezzijiet konvenjenti. Bil-vantaġġ wieħed illi għandek backup ta' manifattur il għaliex Maġi ilhom għal dawn l-aħħar 30 sena jimmanifatturaw il-kċejjen lokalment. Għalhekk jekk ikun hemm bżonn l-assistenza sessiva l-ewwel. Sintendi il-produzzjoni għal kċejjen manifatturati Malta għada għaddejja u dan is-servizz għadu hemm għal min jagħmel rikjesta għalih. Kmamar ta' sodda fuq kull stil, ma jonqsux ukoll il-wall units, disinni varjati. L-esperjenza tispikka. Ħafna problemi qegħdin narawhom u missuhom bidejna. Mhux problemi ta' isir ta' ħwejjeġ biss qegħdin nitkellmu, ma l-effetti li ġib magħha l-obeżità. Kif persuna tħossha minn ġurnata għall-oħra, kif iġġib ruħha, x'tista' tagħmel u ma tistax tagħmel, u r-riski eminenti fit-tul ta' żmien illi tkun fihom. L-obeżità nara sensiela ta' bombi żgħar illi telfuk il-ħajja ta' kuljum. Bħala kemm tkun tista' tagħmel affarijiet ta' kuljum mingħajr wisq dbatija. U bombi oħrajn aktar bħala mart serju u saħansitra imwiet. ċertu ġenituri u jistgħu jkunu fil-maġġoranza jsostnu li lezzjonijiet ta' edukazzjoni fiżika mhijiex importanti, minħabba li jagħtu importanza iktar lejn l-att akademiku. Ir-risposta għal dan l-argument xejn ma huwa ġust u tajjeb. Kull qatra għandha tgħin. Però ejjew inneħħu minn moħħna illi lezzjoni jew tnejn fil-ġimgħa ta' lezzjoni fl-edukazzjoni fiżika waħedha se ssolvi kollox. Aħseb wara jekk ma nagħmlu xejn. Huwa bidu tajjeb, imma qegħdin nitkellmu fuq qatra f'oċean. Aktar milli l-edukazzjoni u t-tagħlim iridu nafsu aktar fuq azzjoni. X'iswa illi t-tfal tagħna jafu x'għandhom jagħmlu u ma jagħmluhx. Ejjew ngħinu li t-tfal tagħna jsibu dak illi jogħġobhom bħala attività fiżika. U importanti li mhux nipponu aħna u ngħidulhom x'nixtiequ aħna illi huma jagħmlu. Għandna nħalluhom fil-libertà u jippruvaw affarijiet ġodda. U fuq kollox sports differenti. It-tfal jekk joħossuhom komdi jibqgħu jagħmlu l-attività, imma mhux dak illi inti trid iżda dak illi jridu huma. Għaliex finalment, jekk it-tfal jiġu sforzati biex jipprattikaw sports kontra qalbhom, dan ma jkomplux. U biex inkomplu niddiskutu aktar dwar dan is-suġġett, live waqt il-programm F-Living Show, Mattias Grasso. Suppost qiegħed tajjeb mal-kwotazzjonijiet għax daka kont int li għamilt intervista fuq ġurnal lokali u provajt nuhu ħafna spunti minn dak illi inti provajt wassal process kif inti ħabib. Grazzi, jiena tajjeb ħafna tom tidru sawa wkoll. Ġifieri dejjena, u kont se ħammur lem għax donnu diġà wassalt il-messaġġ inti ġifieri s-servizz. Spjega kollox kemm il-qofol huwa li tfal jieħdu gost jagħmlu dak li qed jagħmlu. Għax jekk le dawk it-tfal oġġet ħajwaqfu. X'ġelek illi kummenta fuq l-attivitajiet fiżika illi jagħmlu t-tfal fl-iskejjel tagħna. Fl-opinjoni tiegħek huma minima ħafna il-ħin illi qegħdin jagħmlu bħala PE. Ara, ngħidlek id-dritt m'iniex daqshekk għall-ġurnata xi jagħmlu l-iskola. L-akbar inkwetu għax jiġri wara l-iskola. Ġifieri kien hawn ċertu skejjer jagħmlu kwarta biss fil-ġimgħa. Kwarta fil-ġimgħa interessanti. Li hija redikola u ġifieri asħaq jilsodaw jew. Ara,
fit-tfulija inti qed tidra, qed tidderri għal meta tikber, meta tkun adult. Mela, kif aħna nistgħu nippretendu illi l-maġġoranza tal-poplu jkun b'saħħtu, jkun fitt, jkun ta' pis normali, jekk minn dik iċ-ċokon diġà qed nagħtuhom il-messaġġ ta' isma' kwarta ħantik fil-ġimgħa biżejjed. Dak għax messaġġ ħajħdu la jikbru illi l-qudiem kwarta jew xejn għax nafu li ħafna drabi meta nikbru mhux insidu naqsu. Ġifieri le. Huwa eżempju ħażin jekk hawn skejjel li għamlu sempliċement kwarta hija xi ħaġa perikolusa mensu. Jekk din hija r-realtà li qegħdin naqsu l-attivitajiet fiżiċi fl-iskejjel tagħna fil-tfal tagħna, allura ir-reperkussjonijiet għadha pitada 10 snin 15-20 sena oħra ħajkunu ferm iżjed. Il għaliex minn għandu tal-età tiegħi u ikbar, jew forsi xi ftit iżgħar, aħna apart li kien ikollna l-attivitajiet l-iskola, konna għattu ħafna ħin barra niġru u nilagħbu ħafna sports, futbol, nisa jilagħbu l-elastiku, l-ħabel. Konna nagħmlu ħafna attività, għas konna nkunu nafu li qegħdin nagħmlu din l-attività, hija xi ħaġa normali. Imma llum mela ma ħanix nagħmlu attivitajiet fl-iskejjel tagħna jew ejja nagħmlu ftit. U mbagħad ma nagħmlu xejn matul il-ġurnata dar inkunu. U anka ċertu behavior card, ġifieri illum donna saret invoga illi kważi kulħadd jaqlaq timbru ta' ADHD. Għax dak vera fuq ruħu dak it-tifel m'għandux kwiet ADHD. Fine, tajjeb u mhux se nidħol fil-mertu ta' min għandu diagnosed din il-le. Timbraw ħafna tfaddu. Ekku. Imma allura jekk hija problema ta' behavior, jekk dan it-tifel qisu jħossu okkupat, illi l-enerġija tiegħu illi ta' vulkan żgħir li hu m'għandux fiex jiżvoga, ħażhom u break-in. Nifhem ta' illi forsi għalih il-break huwa xi ħaġa vera importanti mela jekk tbeżżew biha tgħidlek toqgħod sew ħaddek break-in. Però dak it-tifel mhux iktar joqgħod bil-qiegħda għandu bżonn biex jikkalma, iktar jagħti l-enerġija, aktar jiżvoga, aktar joħroġ għall-areta barra, iktar ħatejnu anke dik ix-xemx jgħidulek anke ġifieri tobba illi x-xemx tgħin anke ħafna l-ansjetà u għad-depression u għall-behavior. Din tirrifletti l-istatistiċi nħobbhom hekk min issejjer żball suġġett anke wkoll għall-iżball, xi 46% tal-istudenti jikwitjaw u diri kif jalqu 16 sena jisibu d-dinja tax-xogħol u ma jirritornawx lura għall-istudju. X'inhi raġuni meta kulħadd jaf kemm hija bżonn juża vera l-iskola, imma jidher li t-tfal tagħna qed jinxebbawhom qed indejqu. Dikka jista' jkun waħda minnhom ngħidlek id-dritt. U ngħidlek id-dritt ukoll qisu milli nara jiena Karl, id-dinja id-dinja tal-80s u tan-90s li ma sens fejn qabel isu fit-tmeninijiet fid-disajnijiet jekk ma tirnexxix fl-iskola għandek futur instabbli ħafna. Illum fuq sempliċi mobile issib nies illi għandhom mhux tal-li xogħol tal-li income tajjeb ħafna, jieħdu l-videos tagħhom infushom, jagħmlu l-makeup, jagħmlu x-xahar, jitkellmu fuq dak is-suġġett jew fuq l-ieħor. Ġifieri jista' jkun ukoll Karl biżna fuq suġġett totalment differenti. Il-dinja qed tixxiftja. Id-dinja aktar qisha qed timxi bħalissa għax issa jiġi 20 sena oħra ma nafux. Fejn ħajja ta' entrepreneur, fejn ħajja ta' persuna tal-business, tista' tibda business sempliċement minn fuq il-mobile. Illum għandek min pereżempju jmurlek is-suq jinnaf tal-Birgu tal-Belt, jixtri affarijiet b'ċertu prezz, u bat għandu ħanut li biħom ola u qed jagħmel introjtu ieħor. Jista' jkun għax inti għaf il-business suġġetti ieħor, jiena ngħidlek li le ta' illa li xinti għamil qed wassal messaġġ lill-ġenituri li qegħdin isegħuna li l-iskola hija tajba ma nistgħux ninnegawha. Ma jfissirx li jfisser kollox. Ġifieri jiena nara sfortunatament bajnejja ngħid anke studenti oħra li kienu sena tiegħi kienu minn dejjem joħolmu li jsiru eżempju periti u tobba u laħqu. U llum jgħidulek bil-kemm qed nara l-familja għax jiena minfruttu ta' filgħaxija ħin kollu għaddej gas dawn. Jiġifieri skont inti verament x'jogħġbok. Jekk forsi hu bħala perit kuntent li għadem dawk is-sigħat kollha, tajjeb, jiena personali preferi nsib daqsxejn iktar ta' bilanċ, sa jiena m'għandix bilanċ ta' m'għandix eżempju xi 8 sigħat xogħol, 8 sigħat ma' tfajla u 8 sigħat ried, iktar għandi l-maġġoranza kbira xogħol, però mbagħad il-ħin li dedika nemmen li huwa ħin tajjeb, fis-sens li mhux kemm inqattaw ħin imma x'tagħmel fih illi jgħod kemm titkellem, kemm tibqa' tektek bil-mobile jew le. Allura qisu x'tagħmel, però iva, kollox huwa għażla. U ma jfissirx illi ħatkun kuntent f'ħajtek għax tkun perit jew tabib jew businessman. Jiddependi inti x'jagħmlek kuntent. U din il-link ħafna għas-servizz tiegħek, Karl. Ma jfissirx illi biex persuna tkun fit, biex tifel ikun fit, tiddibatu l-futbol. Forsi jpreferi l-basketball, forsi jpreferi l-balet,
forsi jipprefer il-gymnastics. Il-hockey. Ħallu l-tfal jagħmlu li jixtiequ. U nifhem anka għax nitkellem anka ma' diversi ġenituri, Karl. Jgħidu li madni kemm xtrajt l-uniformi tal-futbol. Il-kit, iwa laqqas marġi Matej. Nifmek sinjura, pero dan huwa l-aktar żmien ideali illi jipprova fajn differenti. U jisperimenta. U esperimenta, għax kif għadu fil-bidu, u jista' jiddik toġobni tikle. U jekk alla jgħidek forsi oġġett jogħġbu jibqa' jagħmlu. Forsi ma jibrillax fih, imma jibqa' jagħmlu għal saħħtu għal moħħu. Min jaf li ma raġuni. U speċjalment bħala żvok. Kemm qed naraw tfal illi sfortunatament l-unika żvok tagħhom sar l-intektkub bil-konsol biex nagħmilx reklami, jew fuq xi kompjuter. Illi hemmhekk anka ċertu stress, anka ċertu erbusija fil-ġisem, jista' jkun li jkompli jiżdied. Issa, jekk huma qed jieħdu pjaċir, dak l-istress qed inaqsuh. Però fl-istess ħin il-ġisem qed jibbies, qed jistaġna iktar għax kważi il-ħin kollu bil-qiegħda. U nibdew bi problemi ta' posċer. Diġà għandna problemi meta aħna nibdew nikbru forsi jitnaf minn 12 lem ix-xogħol dejjem fuq il-kompjuter, diġà qed tibda titgħawweġ, aħseb wara tibda fuq konsol meta għandek 5 snin. Erba'. Illum jekk niskludu s-sezzjoni li għandi wara Matteas, għax tkun ovvjament fuq politika, ma nitkellmu politika soċjali. Illi wkoll ħammis naqra il-leisure time anki wkoll ma' Jean-Pierre Debono li huwa persuna li jirrappreżenta l-Partit Nazzjonalista, hemm bżonn nisnerġgħu nitkellmu fuq dawn l-affarijiet fuq naqra leisure. L-affarijiet huma żbieħ li jkollok it-toroq, li jkollok il-flyovers, li jkollna l-ekonomija b'saħħitha, li jkollna torrijiet, imma għandna bżonn li jkollna fejn nimirħu, fejn nilagħbu, fejn it-tfal tagħna jiżvugaw, fejn aħna nisvugaw. Naf li diġà beda jsir, hemm bżonn li jsir iżjed, u xtaqt nitkellem ukoll fuq da suġġett, però mal-psikologu Dr. Michael Garja nitkellmu anki wkoll fil-ħajjem ħafna għaddejjin jagħmlu elf ħaġa u jibvoru laħqu mat-talbit ta' ħafna nies f'ħajjithom. Spiss però ninsew lil nfusna u għandna suġġett interessanti wkoll li ħajorbot ma' dan li qegħdin nitkellmu llum anke wkoll. L-intern u l-estern, Karl. Ġifieri ma nafx inti għaxratlek, ġieli tkun ġo post u tkun ċertu burdata, tkun burdata negattiva, qed tara kollox żejt qed tiddejjaq u hekk. Il-ġimgħa wara qiegħed l-istess post u qed tħossok ħafna iktar differenti. Ma nbidel xejn li inti ġewwa kif qed tħossok dakinhar. Per eżempju, jista' jkun fuq il-post tax-xogħol, ġiet ġri tlaqlem kemm m'għandix qed nagħmel xejn illum, xi dwejja għandi. Jew ġiet kieku nista' qas nitlaq illum, tant qed nieħu pjaċir niltaqa' man-nies, nitkellem, nagħmel hekk illi kieku nista' ġurnata llum intawwala d-doppju tal-jie. L-istess post baqa', però minn ġewwa inti kif tħossok jinbidel kollox. U kif qed tgħid inti, jekk aħna ħanieħdu ħsieb dejjem l-estern x'hemm barra mela x'għandi madwari fejn immur, eċċetera, però ma għandux ħsieb tagħna nfusna minn ġewwa, okej, ġifieri l-emozzjoni, minn jien ġismi kif jaħdem, eċċetera. Totalment differenti, mhux ta' b'xejn. Tra dawn il-firmati anka ta' min qed jiġbor għall-karità, jiġbulek dawn it-tfal tal-Afrika pereżempju bid-dissima jitqu, jieħdu pjaċir, jaqbżu jolew. Għaliex, Karl? Għax huma li sempliċement eżempju raw kamera li qatt ma rawha qabel, wow, dik għalihom xi ħaġa ġdida, xi ħaġa kompletament differenti, għandhom dik iċ-ċertu kuntentizza. U forsi aħna illi għandna minn kollox, għax ma napprezzaw xejn, għax dik it-tajba. Mela inti jista' jkollok kollox, jekk minnhom ma tagħti valur xejn, inti m'intix ħadd tkun kuntent. Però jekk minn naħa l-oħra ngħid tara naqra jiena Manuel illum preparali tazza ilma biex waqt li Karl qed jintervistani jiena qed nixrob ftit. Ara daqsxejn hawn l-arja kundizzjonata biex jiena u xengeli di kif inħobb nagħmel dejjem mhux ħireġ l-ara imma tinħossni tajjeb. Ara daqsxejn illi jekk għandi bżonn imur sal-bathroom hawn il-bathroom. Jekk tibda anka tapprezza iċ-ċuċati żgħar anke jiena ngħidhom, diġà qed inħossni ħafna aħjar. Aħseb wara jekk aħna nifqgħu ngħidu kif qed tgħid inti Karl, kemm għandna toroq sbieħ, kemm improvjaw ċertu affarijiet fil-ħajja, eccetera, eccetera, eccetera. Ġifieri, il-gratitudni, Karl, iktar milli x'għandek u kemm għandek, kemm tagħtihom valur. Is-servizz li jmiss ħajkompli jaqgħad ma' dak li qegħdin nitkellmu, dak li ser tagħmel ħa tagħmlu għalik u mhux għad-dera u iżjed għan-nies kemm huwa importanti illi da servizz insegwu flimkien, ispirat minn innifsi il għaliex kelli okkażjoni li nqatta' ftit ħin ma' Matteas għaliex nixtieq li verament anke jien ukoll nagħmel bidla fl-istil ta' ħajja u anke wkoll
bħala persuna kif jaġixxi għaliex naħseb illum il-ġurnata l-iktar ħaġa li tista' tgħin il-persuna biex tnaqqaslu ħafna piżijiet fil-ħajja u li jipprova jsib lilu nnifsu anke wkoll f'dak li għandu x'jaqsam saħħa fiżika. Ħa naraw dan is-servizz. Dak li ser tagħmlu għalik la għaddera u wisq iżjed għan-nies. Is-saħħa hija priorità fuq kollox, id-dera tiġi kważi b'mod awtomatika. Jekk int persuna li tagħmel xejn inqas minn 12 siegħa bil-qiegħda, mhux għax trid immaġni stil ta' ħajtek u x-xogħol u hekk, allura hemm bżonn li tagħmel xi ħaġa qabel ikun tard wisq. Għax m'għandi ċans għal xejn. Skuża, kif sibt ċans biex tiekol, biex tinħaseb, għaxxar il-leħja f'kas ta' raġel u f'kas ta' mara, issib ħin biex tmur għand il-hairdresser tagħmel id-dwiefer u mit ħaġa oħra, kif sibt ħin biex tmur il-każin u tirranġa l-karozza, la hemm ħin għal dawn l-affarijiet hemm ħin ukoll għall-eżerċizzju. Imma ma niflax nagħmel ċertu moviment għalhekk nagħta qalbi. Jekk mhux se tinċaqlaq minnu fih, ser tispiċċa ġamjat, mhux bil-fors xejn moviment. Illum għajtiva u ħud deċiżjoni mill-ewwel. Għax m'għandix ċans tisma' ħadi. Number one. Taħseb li hija skuża tal-bniedem din natura m'għandix ċans. Jien semmejt ħafna affarijiet rispett lejn dawk kollha li huma dilettanti tal-karozzi, tal-każin, tal-garax, ġib eżempju. Għax inġibu ħafna skużi ta' imma ma immorru ċertu affarijiet. Il-kwistjoni kollha, kulħadd għandu 24 siegħa. Issa, li huma l-aktar affarijiet importanti. Jiena ma nifhem xejn fil-karozza, jiena jekk xedet li ġibozza, ħanet il-mekkanik ħanejdlu isma' it-tieni appuntament biex tara li ftit xi nidir il-bozza u nħallilu l-karozza hemm u mmur id-dar, għax il-mekkanik qed biex tad-dar tiegħi. Waqt li hu qed isewwi l-karozza jiena qed nagħmel affarijiet oħrajn. Għaliex? Għax jiena għalija priorità mhijiex li nipprova nsewwi l-karozza jien, jew li noqgħod miegħu għax ma nafdax ma jmurx jagħmel xi ħaġa fil-karozza, issa li kellu jagħmilli. Jekk aħna ħanoqogħdu illi rridu nagħmlu kollox aħna. Jew noqogħdu jekk fdajt oġġett lil xi ħadd irid nara li qed jagħmlu li bleżat ħanoqgħod fuq u seqer, jiena awtomatikament mhux se jħolli ħin biex nagħmel xejn iktar. U qed inġib daqsxejn eżempju estrem, għax hawn min jiena ma nagħmilx dawn l-affarijiet, imma għandi t-tfal, ir-raġel, ix-xogħol u mit-telf ħaġa oħra. Nifhem. U ħanistaqsi ftit mistoqsijiet żgħar. Mela l-ewwel nett, ħanitlob il dak li jkun, forsi anke waqt li qed jarana Karl. Jikteb ftit x'inhuma it-tasks illi inti tagħmel normalment matul il-ġurnata. Eħdu mhux ta' kuljum, imma mod regolari x'nagħmel normalment. Mela nqum nagħmel hekk, imbagħad hekk, imbagħad hekk, imbagħad hekk u nispiċċa ġurnata hekk. Ktibthom. Fajn. Ħares lejhom. U għajt daw. Liema minnhom nista' niddelega. Jista' jkun li pereżempju l-itfal irid inwassalhom dejjem jiena, meta fil-verità daqqa tista' toħodhom taħdejja u daqqa noħodhom jiena kemm l-itfal tiegħi u kemm l-itfal taħdejja, il-privat, il-mużew, il-futbol, waħda. Number 2, hemm affarijiet li nista' nkellem lir-raġel u ngħidlu u paċenzja llum wara x-xogħol mur li għax-xirja għax jekk inti ħadd ifrankali li noqgħod immur għax-xirja nista' nagħmel xi ħaġa oħra. U f'daqqa waħda jekk ikun hemm ċertu konsensus, jekk ikun hemm ċertu anke ftehim fil-familja, għax għalhekk aħna familja biex ngħidu lil xulxin. Inti minn dik il-lista diġà naqqas ftit. Mela qas saħħa tal-argument. Jekk inti naqqast imqarsija kuljum, ma tistax taqbad nofsija minnhom u tajt jiena dik in-nofsija nagħmilha exercise. Jew forsi tajt jiena ħammur x'imkien. Mela għandi bżonn sija b'kollox nofsija exercise, kwarta biex ġejt u kwarta biex mort. Bej wieħed u ieħor. U tinġib każ estrem, għax normalment Karl meta nqassru l-lista mhux sija nifrankaw. Imma nibdew nindunaw kemm nitilfu ħin. Hemm min jgħid li jiena ħin ma lequ filgħodu nagħmel dik is-sija 3 kwarti fis-sodda intektek bis-social media. Tajjeb intektek bil-mobile, etc. Number 1. Number 2, hemm min jgħid ukoll isma' jiena naf li għandi bżonn l-exercise, imma m'għandix ħin.
Il-verità Karl, mhux għax m'għandux ħin. Għax din il-lista li qed insemmu, l-exercise qiegħed fil-qiegħ. Ma fihx importanza. Tgħid jiena l-importanti li naħsel ħwejjex kważi kuljum, naħsel l-art kważi kuljum din oħra. U mhux qed ngħid li huwa ħażin li żżomm l-indafa, però żgur għandek bżonn tagħmilhom ta' kuljum. Żgur għandek bżonn tagħmilhom kuljum Għajdek x'sija? tajjeb. Tliet darbit fil-ġimgħa. 4 darbit fil-ġimgħa ta' ngħidu aħna sija. Mhux hekk. U sija kollox. Għaliex biex tmuru tiġi u Għall-exercise. tagħmel nofsija ta' Eżatt. Allura intu ma tistax tgħid tisma' pereżempju dakinhar li ħammur l-exercise jekk vera mfawra saw fuq. Tgħid dakinhar jiena mhux se naħsel l-art naħsilha għada pereżempju. Hemm ħafna l-qaqgħat ta' illi kulħadd għandu tiegħu personali u normalment kulħadd ħajsib fiex qed jaħli naqra ħin. Hawn jgħid li kien ma niflax nagħmel ċertu moviment. Ekku. Għalhekk naqta' qalbi. Agreed. U kontra-argument ħanajt isma' waqt li nifhem dak li il-persuna qiegħda tgħid, nifhmu wkoll illi hemm Olympics għal minu fil-wheelchair pereżempju, mela hemm iva min jikkompeti il-basketball pereżempju ġo wheelchair. Tgħid iwa da ġo wheelchair jagħmel dawk l-exercises, ma nagħmelhomx jien. Jaffaxxinawni. Jaffaxxinawku. Għax inti skuża dejjem hemm ta' nista' twaħħal xi ħaġa, però għal kull ħaġa li waħħalt nista' ngħidlek illi hemm xi ħadd li jagħmilha qablek. Mela qiegħda f'wheelchair, hemm min għandu l-Olympics tal-wheelchair, għandek darek juġak, hemm min daru juġaw u ma nafx ma jagħmilx. U dejjem hemm mit-telf alternattiva. Jekk ma tistax tagħmel l-exercises mal-art, hemm il-baħar, hemm il-pool, hemm forsi terapija li żurna jgħidlek xi fiżjo, tajjeb jew xi espert ieħor. Hemm pereżempju xi pilates, xi yoga, dejjem hemm x'tista' tagħmel. Rarissimi Karl, rari ħafna. Huma l-kundizzjonijiet li ħabba fihom ma tista' tagħmel xejn. Normalment hija skuża oħra. U taf għalfejn għax di importanti ta' għax dan nistgħu nagħmlu jumejn jiena u inti Karl, intajru l-iskużi wara l-oħra, però dak li jkun dejjem ħajoħloqlok xi ħaġa oħra. Tipikament ku. Il-lek għadha nippruvaw insolvu l-iskużi, issa l-bniedem qed tipprova timbuttaħ biex jagħmel xi ħaġa. Biex verament ngħinu lin-nies Karl, u hawnhekk anke ħanappella forsi professjonisti oħrajn li qed jaraw dal-islott, huwa li rridu ngħinuhom mhux biex nimbuttawhom, imma biex nixbduhom. F'liema sens. Mela, kif kellet miegħek fil-passat, jekk aħna ħansibu ir-raġunijiet personali għalfejn dik il-persuna tħajret li tibda tagħmel l-exercise, jew għalfejn għaddi l-ħsieb li taħseb li hemm bżonn tagħmel l-exercise. Fuq għardu nenfasizzawla. Pereżempju jiena Karl, għal xejn tgħidli Mattejus, isma' minni ħin, ibda l-exercise għax ħadd attak tal-qalb. Għax jiena naf illi ġdik ma tantx timmotivani biex nagħmel xi ħaġa, għax s'issa qatt ma kelli minn dawk is-sintomi għal grazzja tal-Alla. Però jekk tgħidli Matt, jekk m'intix ħadd iċċaqlaq x'bejn, il-ħwejjeġ li għandek mhux ħajbqgħu jiġuk. Ħatibda pereżempju tħares li jżaqq ikun kbira, ħadda tmur il-baħar u da tisħin. Dakka, vera, mela aħjar nagħmel xi ħaġa, isu jiena stess imbagħad ħanara x'nagħmel biex nasal. Għax jekk ħanoqogħdu nippruvaw intajru l-iskużi tan-nies, normalment ħajibqgħu jikkreaw l-istess nies skużi differenti, allura bekk maħniex ħanejnuhom. Però dak li jkun sirafu. U wara għalih personali x'l-aktar illi jott. Għax meta mbagħad ħatejnu jiffoka fuq dawk l-affarijiet, kulħadd ħajsib xi motivazzjoni. Hemm min jgħidlek jien ma jimpurtanix minn zaqq, mill-ħibs, mill-patata. Jiena ma rridx illi jiġrili kif ġrala ommi, it-sija, in-nanna. Jekk dik għal-jom hija b'saħħitha u taħt minnhom fuq dik, huma normalment ħatejnhom biex jinġibdu biex jagħmlu l-ewwel pass u normalment iżommu ukoll. Bħalma dejjem ngħidu biex tagħmel il-mit pass, irid ikun hemm l-ewwel pass kemm il-darba għadnejhom u nibqgħu insostnuha. Ħaniftħu il-linji tat-telefon min jixtieq ikellem lil Mattea se nitkellmu fuq l-eżerċizzji anki wkoll fuq kemm huwa meħtieġ li narfu eżattament x'għandna bżonn niklu. Grazzi tal-ninsabu f'pajjiż illum il-ġurnata issib il-prodotti kollha li hemm bżonn biex tagħmel dieta tajba. Qegħdin ngħixu fi gżira fil-Mediterran huwa rrikomandata ħafna id-dieta Mediterranja. U allura għandna ħafna benefiċċji. Benefiċċji li verament jista' il-poplu Malti u Awċi jiggwadanja minnhom. Inkluż ukoll anke t-temp jippermetti biex aħna nivvjaġġaw. U allura kif għadna nġibu l-iskużi? U naħseb illi issa inna ħafna din ħafna sessjonijiet u dak li għandu x'jaqsam martin fuq il-mediċina u jiena illum naħseb
qed inħoss li hemm bżonn li verament aħna l-kol ta' bħala poplu wieħed, m'hemmx kbir, m'hemmx żgħir, m'hemmx naħa u m'hemmx oħra, m'hemmx nisa u rġiel, tfal, żgħażagħ, anke wkoll adulti anzjani, xjuħ illi nibdew waslu l-messaġġi li għandna bżonn inkunu aktar motivati. Ma jimpurtax għax għandek daqsxejn trid hemm jiġuh lemm għax forsi ma tiflaħx. Iċċaqlaq, kelma tiċċaqlaq aħjar, ħsieb li tagħmel passiġġata, ibda għamel ċertu moviment. Illum anke il-professjonisti qed jgħidun il qabel tagħmel intervent trid tipprepara lih billi tagħmel ukoll eżerċizzju fiżjoterapija qabel ma tagħmel intervent għaliex wara ħajkollu bżonn aktar il-muscle tiegħek, il-muskolatura tkun b'saħħitha. U hemm ħafna affarijiet oħra anke wkoll għal saħħitna. 275-500-27-600 min jixtieq ikellem il-Mattias jista' jagħmel dan bil-libertà kollha. Għandi riklam xkejken 60 sekonda u nkomplu naqra oħra flimkien ma' Mattias. Aw magħna nkunu magħkom dalwaqt. Myco Cleaners, magħrufa għat-tindif illi ħafna huma dawk li jużaw dawn is-servizzi. Jekk tixtiequ aktar informazzjoni segwu din is-sezzjoni jew ċemplu minnu fih Tom. Bħala servizzi, x'toffru? Aħna bħala servizzi bħala Myco għandhom esperjenza kbira ta' 22 sena, noffru main service fid-djar, main service fl-uffiċini, general clean, xi ħadd irid jagħlaq għala id-dar, xi ħadd tagħmel refurbishment, noffru wkoll personal clean u jieħed lest tagħmel construction, etc. U nibatu n-nies barra minn hekk noffru anki servizz. Illum il-ġurnata għaw dawn il-komuni kunem li jieħu ħsieb persuna u aħna morru noħdulu ħsieb il-cleaning tal-komun darba bġima darba kull mistax jiddependi dik il-residenzi li għodu hemmhekk ix-xewqat tagħhom bħalma jaf kulħadd nispeċjalizzaw ħafna fuq il-ħasil tat-tapiti, fuq il-ħasil tas-sufanijiet, barra minn hekk bordieri għandna t-tindif tal-madum dawk li jixtiequ li għandhom madum ta' dak 30 sena ta' jew il-madum iktar antik dak tal-fjura dak tad-disinni li jrid jarġa' jitih il-ħajja tiegħu u jieħu pjaċir jara għandu ċempel il-nom Myco u għandna raġun ġibulu verament kważi ġdid. Sinjuri, naħseb li tajnikom spjegazzjoni x'jista' wieħed joffri bħala Myco Cleaners bħala servizz ċemplu bib tiegħi. Jekk xejn ċemplu staqsu għal prezzijiet, staqsu għal stima fuq il-post, Tony flimkien ma' nies tiegħu jippruvaw jikkuntentaw u jassistu lilkom kollha li kolkom bżonn l-assistenza tat-tindif. Għażlu dejjem Myco Cleaners. Kont qed tgħidli xi ħaġa naħseb għandha tkun interessanti għat-telespettaturi. Karl, hemm min jgħidlek ma tarax ma nħallix il-kelb jew il-qattus marbut b'ċinga jiena. Qattus kważi laqqas tinstemma dik li torbot qattus b'ċinga. Tajjeb, mela l-annimal tiegħek illi jisuħuk jew jisuħ oħtok tħobbu tant li kemm jista' jkun tħallih free jagħmel li jixtieq qalbu, ċertu kontroll. Imma inti le, inti ġieli lek innifsek tintrabat ma dak is-siġġu jew ma dik il-putruna. Mix-xogħol għad-dar, mid-dar għax-xogħol, minn fuq is-siġġu tal-iskrivanija għal fuq is-sufan. Tista' timmaġina kieku inti torbot il-qattus jew il-kelb. Dawn jekk se jkunu b'saħħithom, jekk se jkunu kuntenti għax dik kbira. Emmi għadlek jena Madonna ma nafx minn xiex nkun imdejqa u imdejja. Jena nistaqsi mistoqsijiet bażiċi. Tiċċaqlaq sinjura? Le. Tixrab ilma? Le ta' xi dejqa żiddiħla u ħirġa t-toilet. Toqgħod attenta x'tiekol ma jdependix minni għax tkun xi ġibuna tax-xogħol. Okej, mela, qabel ma tiddispra. Dawn huma ħin kollu nisma'hom ma jdependix minni skont xi ġibuna. Le, isu kollox jiena kważi jitweled ta' stilla ħażina sfortunatament. Nifhem ir-raġunament għax nifhem illi forsi anke huma meta kienu iżgħar kienu jisimgħu dawn tip ta' skużi jew ta' madwarhom isibu l-istess skużi. Però din hija kbira, Karl, illi jekk aħna ħanitalmu nieħdu responsabilità ta' kollox, avolja mhux dejjem l-affarijiet ħajkunu tortana, imma jekk ħanitalmu nieħdu responsabilità ta' kollox, bla ma jrid moħħna Karl, anke meta mhux tortana, inti ħatitrenja biex taħseb, isma' f'din iċ-ċirkostanza jiena però x'istajt nagħmel aħjar. U jiena kif tinnotani Karl nieħu nġib eżempji estremi. Mela jekk jiena kont qiegħed wieqaf fuq lights
U dima tal-ewwel darba li qed niftakar kien ħafna nies tax-xinu jgħid. U lights ħomor, għanġib eżempju tazza, mela jiena wieqaf ma dawk il-lights ħomor. U qed nistenna b'mod ċivili, ta' waħda jiġi qed minn wara hekk u jifqani minn wara. Bum! Jien qedtilhom lin-nies, qedtilhom dak il-ħin inti tajjeb assumi li xorta kien responsabilità tiegħek. Għaliex? Għax ikun inti m'għaddejx minn dik it-triq, dak ma kienx jifqak. Forsi kien jifqa' lil ħadd ieħor. Kieku inti wasalt 5 minuti wara, forsi inti kont tkun warah mhux qudiemu. Dan huwa każ estrem. Illi aħna rridu nindunaw illi destinu huwa f'idejna. Bir-rispett kollu lejn kulħadd. M'hemm ħadd illi inti qabel ma twelid qallek ara Karl fit-18 ta' frar fi satejta u 5 ħadd tkun qed titkellem ma' ċertu Mattejus Grosso fuq il-programm u dettalek kollox. Id-destin Ma nimmaġinax. Għasjena, tixxeppjaħ inti. Id-deċiżjonijiet tiegħek ħajjiddettaw x'ħaj jiġri next u apposta użaj dal-każ estrem biex aħna nitalmu nindunaw illi dak li nagħmlu aħna ħajaffettwa x'jiġrilna. Iva mhux dejjem ħajkun tort tiegħek bħalma ġara f'dal-każ li baqa' wieħed dieħel minn warajja. Però realistikament kieku jiena wasalt 5 minuti wara jew 5 minuti qabel ma kienx jiġri hekk. U b'mod ħafna iktar reali, jekk jiena mhux se nagħmel xi ħaġa issa, inutli nibki xortija għax ara naqra jiena ħi qatt ma dħalt l-isptar. Di ħelwa, disma' ħafna minnu ikbar. Qatt ma dħalt l-isptar, issa qed nidħol l-isptar. Inti ringrazzja l-Alla għax naraw anke fuq l-istrina minn għandu tifel żgħir u tifla żgħira deħlew ħeġi l-isptar Joseph from l-Ingilterra. Wan, apprezza, għid grazzi. Tajjeb illi inti ġejb saħtek iktar mill-maġġoranza number 1. U number 2, tajt isma' huwa tort tiegħi li issa deħlew ħeġa l-isptar. Jista' jkun le. Jista' jkun ġenetika. Però jiena x'istajt nagħmel aħjar u x'nista' speċjalment nagħmel aħjar minn issa l-qudiem biex innaqqas dawk il-visti l-isptar u l-klinik u bda mill-bażiku. X'inti tixrob? X'inti tiekol? Inti tiċċaqlaq? Għax dan anke jiena ġiet ma' professjonisti oħrajn. Jgħidulek Marelli pereżempju jiġu ċertu pazjenti għal kura ta' depression u l-bażiku mhux jagħmlu jaqqas. La qed jixorbu, la qed jieklu, la qed jiċċaqalqu. Kif jista' l-moħħ jaħdem tajjeb? Jekk jiena l-karozza tiegħi illi qedaw fuq m'għandix ilma żejt u petrol. Kif jista' jkun ħammort il-mekanik ngħidlu di mhux taħdem li tgħadix għandha ħażin, ngħidli ara l-ilma ara żejt ara l-petrol. Mela jiena kif nista' mmur imbagħad psikologu jew psikjatra u nippretendi li kollox jaħdem sew. Fine, jista' jkun hemm u naf ċert li hemm ħafna fl-eluf kard illi jixorbu tajjeb, jiklu tajjeb, jiċċaqalqu u xort għandhom bżonn l-għajnuna. Naħseb wara jekk dak il-bażiku ma nagħmluhomx. U dak huwa naħseb fundamentali. Naħseb illum provajna waslulkom naqra messaġġ b'saħħtu. Ħaddikom in-numbers tal-offiċini tagħna min jixtieq li forsi jikkuntattjana u jitkellem magħna b'mod konfidenzjali 216-64566 extension 111 ċemplu hemm u nigwidawkom ta' mal-mistoqsijiet li intom tkunu qegħdin tagħmluna. Ħbib tiegħi jiena inkonkludejt wara dawn is-sessjonijiet ta' ħafna drabi flimkien ma' Matteas, jekk fil-ħajja għandek 5 diffikultajiet kompliċi żidu. Dak il-5 affarijiet li inti għandek bżonn issolvi, ħassolvihom. Tkun b'saħħtek u tkun determinat għalhekk kompliċi żidhom billi jkollok ħafna uġieħ ieħor fejn ovvjament illum forsi m'għandekx. U allura tajjeb illi mad-diffikultajiet li għandna nibgħu nsibu s-soluzzjonijiet u s-soluzzjonijiet tista' issibhom minn biss u ħadd iżjed. Ovvjament bl-għajnuna ta' ħadd ieħor ta' nies professjonali. Mattias, nirringrazzjak. Grazzi ħafna dejjem, grazzi minn. Ringrazzjak. Grazzi. Fi klami, kull ma